Tal-Aqda Repubblika ħarġu juru s-sodisfazzjon tagħhom mar-riżenja ta' Andre Grech minn Kunsiller Nazzjonalista u mill-Partit Nazzjonalista. Permezz ta' Michael Zamit Mempel, wieħed li jitkellem fl-attivitajiet ta' Repubblika, l-Aqda mmexxija minn deputat Nazzjonalista Carola Colina ħarġet tifraħ għax allejat ta' Delija telaq mill-Partit Nazzjonalista. Good riddance kiteb ta' Repubblika l-Kunsillier issa indipendenti fuq Ħalbalzan. Għala il-bib warajku wara ta' Żarda tiġi lura, żied jgħid ta' Repubblika lil dak li baqa' dejjem wara Adrian Delija. Ta' Repubblika kompla bil-klim qiebes u staqsa jekk Andre Grech kienx diġà sparixxa meta Delija ma reġax ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista. L-erba' filgħaxija Andre Grech saħaq li reżenja mill-Partit Nazzjonalista wara li Bernard Grech naqas milli jieħu azzjoni fil-konfront ta' Komodini Kakija li ħarġet tattakka lil Adrian Delija fuq il-kawża ta' libelli fetaħ kontra l-Lavin Malta, is-sit li għandu kontroll enormi fuq u l-istrateġista ta' Bernard Grech Chris Pereġin. Andre Grech kien qal li ma jiflaħx jibqa' f'partit fejn terrenja il-mibeda. Delija kien imċanfar għax morna fuq il-fosos bil-flokkiet ta' Dim Delija. Wara l-kummenti ta' Komodini Kakija qed ngħidu l-partit huwa maqut, saħaq Andre Grech. Zamit Mempel ta' Repubblika diġà kien ħareġ jiddefendi l-Komodini Kakija li sejħet l-eżam li jagħmel Delija fil-bidu ta' din il-ġimgħa fil-qorti fuq l-editur tal-Lavin Malta bħala surreali u poor taste. Fil-fatt din il-ġimgħa stess ta' Repubblika qal li Komodini Kakija għamlet sowla ħarġet kontra Delija f'dak li Repubblika fissret bħala bullying minn Adrian Delija fuq is-sit Lavin Malta. Adrian Delija beda jsaqsi mistoqsijiet lill-editur tal-Lavin Malta Julian Bonnici fuq rapport tas-sit li fih intqal waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li Jorgen Fenech huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Delija kien f'kuntatt ma' Fenech, l-allegat mandant fil-qtil ta' Defne Caruana Galizja. Il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech baqa' qatt ma ħareġ jiddefendi lil Adrian Delija li dejjem ċaħat ir-rapport tal-Lavin Malta. Fil-fatt meta tlieta filgħaxija staqsejna lil Bernard Grech dwar il-kwistjoni huwa ders komdu ħafna biex jitkellem dwar il-materja. Fl-aħħar jiem ukoll it-tmexxija nazzjonalista pruvat tagħti l-impressjoni li s-saga bejn Komodini Kakija u Delija ikas magħluq. Dan għamlitu permezz tal-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Mark Antony Sammut li qal li l-kap iltaqa' maż-żewġ deputati nazzjonalisti. Madankollu Adrian Delija konferma li kull ma għamel il-kap Bernard Grech kien li ċempillu u Delija rimarka li b'telefonata ma talaqx l-affarijiet. Jiena fuq il-telefon ma tantx inħobb nagħmel konklużjonijiet għax affarijiet fuq il-telefon ma naħsibx li huwa l-aħjar mod. Mhux l-ewwel darba li l-Aqda Repubblika orkot idea meta telaq xi ħadd mill-partit ta' Bernard Grech li hu tal-fazzjoni Delija. Dan għamlitu wkoll meta Rosalind Borchnight ħabbret li rtirat il-kandidatura tagħha l-elezzjoni ġenerali li jmiss.